Huwa sigriet magħruf li l-bdiewa raħala Maltin jiffaċċjaw sfidi kbar biex isostnu lilhom infushom u jikkompetu fid-dinja agrarja biex xiri ta' makkinarju ġdid tkun l-ikbar sfida. Iżda issa huwa l-mument ideali li jagħmlu dan hekk kif disponibbli hemm 25 miljun euro ta' fondi Ewropej li jistgħu jintużaw f'investiment ta' kull tip. Fil-manikata s-Segretarju Parlamentari Ian Borg ħabbar dettalji tal-programm ta' żvilupp rurali li se jkun qed jgħin mal-200 bidwi u raħħal biex jinvestu u jsaħħaħ l-operat tiegħu. B'hekk dawk li ddeċidu li jinvestu jistgħu jibbenefikaw minn skont ta' 150,000 euro jekk iwettqu investiment ta' 300,000 euro, xi ħaġa li fihem b'sodisfazzjon kbir is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-bidja Rodrik Galdes. Hija opportunità importanti ħafna għal bdiewa raħala tagħna biex ikomplu jtejblu produzzjoni u anke jsiru aktar effiċjenti filwaqt li nilħu anke l-anijiet tal-gvern biex jilħaq anke l-miżuri ambjentali, agroambjentali fosthom il-problemi tat-tibdil tal-klima li rridu nibdew nilqgħu għalihom, il-problemi wkoll marbuta mal-konservazzjoni tal-ilma, mal-problemi wkoll marbuta mat-trattament tal-iskart fl-irtiżet. Dawk li jaħdmu fil-qasam tal-bidja għandhom xarejn ċans biex jibdew jissottomettu l-applikazzjonijiet tagħhom għax f'Jannar jibdew jintlaqgħu s-suġġerimenti t-investiment. Il-bord li evalwa l-applikazzjonijiet se jkun qed jara li jintlaħqu ċertu kriterji fosthom l-innovazzjoni, l-effiċjenza, il-mezzi tal-enerġija u s-sistemi tal-ilma. Applikazzjonijiet ta' persuni taħt il-41 sena se jingħataw priorità bilan li aktar żgħażagħ jidħlu fid-dinja tal-bidja. Dawn il-fondi jingħaqdu ma' 30 miljun euro oħra li kienu kommessi għal bdiewa li jaħdmu l-art bi prattiċi agrikoli speċifiċi li jirrispettaw u jappoġġjaw l-ambjent.